Nħabbar is-somma finali illi nġabret għal din il-maratona. Is-somma ta' 322,780 euro. Grazzi ħafna, grazzi lil Maltin u l-Lawċin kollha. Kienet din is-somma finali li nġabret fil-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Nazzjonalista bit-tema Malta l-qudiem li ma' inizjattiva komplittejn sabiex il-Partit Nazzjonalista jwassal il-messaġġ tiegħu dan hekk kif ninsabu xhur il-bot minn elezzjoni ġenerali. Feluq il-maratona, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch irringrazzja mill-qalb lil dawk kollha li taw il-kontribuzzjoni finanzjarja tagħhom, lill-volontieri, lill-ħaddiema u lil dawk kollha li taw ħinhom. F'intervista separata li saritlu aktar tard matul ix-xandira, Alex Borch tkellem dwar bosta temi differenti fosthom dwar l-aħħar żviluppi politiċi. Dan apparti li tkellem fuq jum il-mara bir-realtajiet kollha tas-soċjetà tal-lum. Apparti minn hekk Alex Borch ġie mistoqsi wkoll fuq kif qed hemm mistennija l-isblokk fl-għażla tal-Prim Imħallef. B'Alex Borch isostni li l-Gvern issa qabel li għandu jkun hemm anti-deadlock mechanism filwaqt li spjega x'tip ta' anti-deadlock mechanism ser ikun aċċettabbli għall-Partit Nazzjonalista. Propju wasalna fejn wasalna llum minħabba nuqqas ta' serjetà min-naħa tal-Prim Ministru illi flokra kif nistgħu insaħħu l-ġudikatura, flokra kif nistgħu nkunu rispettużi lejn il-rwol kruċjali li għandha il-ġudikatura f'pajjiżna, għażel illi jagħmel minn dan ir-rwol ballun politiku. U fil-fatt għalhekk wasalna fejn wasalna għaliex fl-aħħar mill-aħħar aħna bħall-Oppożizzjoni mill-ewwel ġurnata dejjem żammejna l-kelma tagħna terġulija u l-konfidenzjalità tad-diskussjonijiet li kien hemm bejni u bejn-Prim Ministru. Fl-aħħar nett Alex Borch tkellem ukoll dwar l-aħħar żviluppi mix-xena internazzjonali. Alex Borch jisħaq li jinsab kuntent li waslu lura bosta Maltin mir-Reġjun tal-Golf waqt li rrikonoxxa l-isforzi tal-awtoritajiet. Apparti minn hekk, Alex Borch stqarr li s-sitwazzjoni mhix waħda sabiħa madankollu u reġa' assigura ħidma sfiqa flimkien mal-awtoritajiet lilin mill-partiġjaniżmu. Aħna mill-ewwel ukoll bħala oppożizzjoni u rejna rrieda illi nagħtu l-appoġġ il-Gvern fuq dil-ħaġa li f'sitwazzjonijiet bħal dawn irridu nimxu lil mill-politika, lil mill-partiġaniżmu, lil mill-aħmar u l-blu, imma rridu naraw biss l-interess nazzjonali. Matthew Polidano għal Net News.